il-passni jis fil-fema tijaw diġa tlabt li jisir studio f'dan ir-rigward. Huma pereżempju carers li huma impjegati f'djar tal-anzjani fejn il-gvern jixtri s-servizz minn dawn id-djar tal-anzjani. Jiġifieri mhux dawn jibagħtulu carers, imma aħna nixtru sodod dar tal-anzjani tal-privat. Fejn dawn il-carers mhumiex qed jingħataw kundizzjonijiet bħalma jingħataw carers oħra fid-djar tal-gvern jew jekk aħna nikru s-servizzi tagħhom. Jien naħseb li dik li tispiċċa. Naħseb li dawn il-carers għandhom tiżdilhom il-paga. Kif nagħmlu huwa jfisser li jridu nofqu aktar flus aħna wkoll għax ma nistax nippretendu lill-privat. Xi establishment tal-karità, ġifiri hemm iktar spiża minnaħa tal-gvern biex il-gvern jkun jista' jitratta dik l-ispiża, hemm bżonn inkomplu nkabbru l-ekonomija tal-pajjiż.